L-iffirmar ta' ftehim ġdid bejn il-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ser wassal biex għal 3 snin li ġejjin l-istudenti li jkunu qed jistudjaw dwar il-qasam tal-ilma jagħmlu dan b'kollaborazzjoni mal-korporazzjoni prinċipali inkarigata minn dan il-qasam f'pajjiżna. Il-prinċipal tal-MCAST, Joaquim James Calleja, spjega kif dan il-ftehim mhux biss ser ikabbar l-opportunitajiet ta' prattika li l-istudenti ser ikollhom mal-korporazzjoni anke fil-forma ta' apprentistat, iżda ser jorbot direttament ir-riċerka li ssir mill-istudenti mal-bżonnijiet tal-korporazzjoni. Dawk l-istudenti li sa jkollhom ir-riċerka jew ikollhom it-teżi meta huma qed jistudjaw l-MCAST sa jirriċerkaw issues li huma relatati mad-dinja reali tal-Water Services Corporation. Jiġifieri t-teżi tagħhom, l-istudju tagħhom se jkun studju illi l-Water Services Corporation għandha bżonn. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Ivan Falzon, spjega kif ftehim bħal dan jassigura li s-settur ma jinxifx mit-talent sabiex verament il-korporazzjoni tkun tista' tilħaq il-miri tagħha. Konna għadna u se nibqgħu ninvestu fl-edukazzjoni. L-edukazzjoni ta' nies ġodda li jeħtlu magħna u anke edukazzjoni tan-nies tal-ħaddiema tagħna eżistenti. Għaliex nemmnu li kull proġett li għandna mingħajr nies trenjati, speċjalizzati u edukati f'din l-industrija ma waslux għall-aħjar output. Għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm preżenti l-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana. Il-Ministru Dalli spjegat kif permezz tal-proġett pilota ta' Erasmus Plus, studenti Maltin u Għawċin kellhom l-opportunità li jivvjaġġaw barra minn Malta biex jesperjenzaw kif il-qasam tal-ilma huwa amministrat fl-Olanda. Il-Ministru Caruana wkoll innotat kif l-MCAST qed ikun strumentali sabiex bil-flessibilità tiegħu jagħmel korsijiet li jindirizzaw il-bżonn li jkun hemm fuq oqsma differenti. Dan fil-waqt li qed ikun assigurat li l-istudenti jingħataw opportunitajiet ugwali.